Il-President tar-Repubblika Miriam Spiteri de Bono żaret l-aħħar preparamenti brabta mal-avveniment ta' din is-sena tal-orkestra li se jkollu t-tema The Big Jam. Dan il-kunċert li ilu appuntament annwali fil-kalendarju Malti għal dawn l-aħħar 15-il sena se jittella nhar is-Sibt li ġej taħt it-tinda tal-MFCC f'Taqali u bħas-soltu liħ minnu se jmur bris il-Malta Community Chest Fund. L-isfond tal-melodija tal-Orkestra Finarmonika ta' Malta kif ukoll il-mota tal-banet bil-kitarri u t-nabar se jkunu qed jindaqqu wħud mill-aqwa siltiet mill-ġeneru rock minn diversi artisti u bi spettakli li jmorru lil minn dak tradizzjonali. Waqt iżaret l-aħħar preparament il-President kelmet ukoll mal-artisti u dawk li jaħdmu qatih minn wara l-kwinti minn kantanti u mużiċisti sakru Zeffina. F'kumment il-One News il-President kelmet dwar kif din is-sena l-orkestra se joffri xi ħaġa differenti fil-waqt li dawk li se jattendu s-Sibt se jagħmlu dan għal nobli. Din id-darba in-novità ser tkun li se jkun hemm session li qed isejħula l-organizers u anke żgħażagħ volontira l-għandna il-Big Jam li qed jgħidu li mhijiex tas-soltu u se tkun l-attrazzjoni tas-serata. Hawn spjegat ir-raġuni li dan l-avveniment mhux se jittella fi żmien li tipikament jittella fih. Ngħidlek veru, ma kienx possibbli li ssir fi żmien li anke l-poplu kien dara illi ssir. Imma aħna ma nistgħux inħallu illi jgħaddu iż-żmien u jekk għandna attività li hi popolari u li ikollna konkurrenza għalija, din ma narawx illi f'xi żmien intellawha għax aħna ntellawha biex inkunu nistgħu ngħinu aktar. Il-biljetti għal dan l-avveniment tal-karjetà jistgħu jinkisbu fuq is-sit showshappening.com.